Roberta Metsola hija l-ewwel waħda li rtirat mit-tellieqa għall-Kap tal-Partit Nazzjonalista u kollox juri li Bernard Grech se jkun il-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li se jtellaq kontra Adrian Delia. L-ewroparlamentari Nazzjonalista ddikjarat illi mhux se tikkontesta għall-Kap Nazzjonalista. Metsola daqqat l-irtirata wara li kienet fost dawk illi direttament jew indirettament webblu l-membri tal-Kunsill Ġenerali li setgħu joffru isimhom. Fil-fatt, il-fazzjoni ta' Simon Busuttil kienet qalet lil kunsilliera li sejtuhom għażla. Dan sar bilan li l-istess kunsilliera jażlu elezzjoni u mhux konferma tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista, kif fil-fatt il-biċċa l-kbira tagħhom għamlu. Issa, la darba labu l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia, issa qed idoqqu l-irtirata bilan li l-għażla li tingħata lit-tesserati tkun limitata ħafna biex hekk Delia jkollu anqas ċans jirbaħ. Fil-fatt, fuq il-profil tagħha ta' Facebook, Metsola, waħda mill-esponenti ewlenin ta' Busuttil, qalet illi b'aktar minn żewġ kandidati jkompli joħroġ aktar demm, issir aktar ħsara u l-ġrieħi jikbru. Metsola kienet waħda mit-19 il-deputat li sfiduċjat li Adrian Delia fl-laqgħa tal-grupp parlamentari x-xahar illi għadda. Fuq Facebook ikkonfermat li għaddejjin il-laqgħat mill-fazzjoni ta' kontra Delia biex jaraw min se joħroġ għall-Kap Nazzjonalista bilan li jiġi melub Delia. Fil-fatt issa kollox jindika li Bernard Grech il-inqabad minn One News konfoffa ma' Jason Azzopardi f'ħanut tax-xorb issa se jkun iż-żiemel tal-fazzjoni ta' Busuttil li qed tiżen iċ-ċansijiet li teleb lil Delia. Ta' Busuttil kellhom biċċew ġeħtara soħra biex jippruvaw iżommu kwieta lil Therese Comodini Cachia li wara li semmew lilha mal-President biex tkun kap tal-Oppożizzjoni din bdiet tibni l-kastelli fl-arja. Fil-fatt Comodini Cachia pretendit li tkun li tkun il-kandidata tal-fazzjoni ta' Busuttil u issa qed tħossha bħala lumija masra. Issa r-ribelli jarfu li b'kandidat wieħed kontra Delia se jkollhom iżjed ċans jirbħu it-taqbida kontra l-Kap.